Din id-dar tibqa' tgħidli li hawn fir-raħal hawn aktar affarijiet interessanti mill-bib il-ġewwa milli fit-toroq, fl-ibsiera u fl-isqaqin. Jekk tħabbat kull bib għandek issib raħal fiċ-ċokon. Imbagħad jekk tidħol f'dar bħal miji tiegħek, issib univers li ma jitwemmix. Mużew ta' sekli. Dan ir-raħal ukoll il-preżent tiegħu qiegħed fl-modi. Tħobbu dan ir-raħal Dun Grejbel. Kif qatt nista' ninsih. L-irħula mifrudin biss bi ftit ħitan baxxi, l-istess irieħ jonfoħ fuqhom u l-istess xemx issaħħanhom. Dan ir-raħal huwa mifrud bir-raħal ieħor bi ftit għalieqi, kif huma l-irħula l-oħra kollha u l-istess staġuni qegħdin fuqhom il-koll. Li rid ngħid huwa li tħobbu dan ir-raħal. Għalkemm rajt din oħra ikbar u differenti, ma nsejtux. Tħobbu hawn. Sirt nħobbu aktar. Is-solitudni tiegħi kolli ngħid mhix żvantaġġ, imma privileġġ. Hemm barra hemm dinja tal-kbar. Filwaqt li hawn ġew qegħdin ngħixu dinja ta' tfal. Mhux għaliex aħna tfal. Tfal konna darba u dak iż-żmien ma jerġax jiġi lura. Imma l-eluq u ċ-ċokon fih is-sabiħ tiegħu wkoll. Eċċezzjoni fid-dinja tal-kbar. F'dinja li l-problemi donhom jiċkienu. Hekk taħseb Dun Grejbel. Jiġifieri f'raħal żgħir bħal dan magħluq fih innifsu. Il-problemi bil-fors jibqgħu żgħar? Nixtieq naħseb li huma żgħar, imma meta mhumiex kbar huma iżgħar minn ta' pajjiżi wisq akbar minna. Mill-bqija aħna l-kol bnedmin. Inti taf x'jiġifieri? Le mhumiex żgħar għaliex il-bnedmin huma dejjem bnedmin. Imma r-razza ta' bejnietna fl-aħħar mill-aħħar twassalna biex nindunaw li l-ispazji żgħar li għandna huma wisq aktar żgħar biex issir gwerra ta' vera. Il-gwerra tiegħek ma kienitx gwerra ta' veru Dun Grejbel. Fi żmienha iva. Imma naħseb li kienet gwerra li ġiet minn barra. Kienet l-idea tal-belt li waslet tal-issir. L-awtorità mhix ir-raħal. Lanqas mill-Knisja jew is-sagristija ta' ftit passi bogħod minn hawn. Dun Grejbel. Allura tgħid li jekk dan ir-raħal jinseħ kulħadd isir ġenna tal-art? Għaliex l-istaġuni għandhom il-ħila jmexxuna weħedhom. Imma n-nies jibqu l-istess kullum kien. Dejjem sakemm ma jinkisrux ir-regoli. Ħolma. Jista' jkun li din tiegħi hija ħolma. Forsi għandi bżonn naħseb mod ieħor. Inti xi tajt Arturu? Mhux aħjar nieħdu kekra kafè? Ma ngħidx li għal kekra kafè. Issa hija poġġi hawnhekk. Aw. U ferra għalik. Jonqos Arturo. Għadu kemm qam. Arturo huwa t-tifel waħdani tiegħi. Idum jixxaħxaħ fis-sodda ma tal-waqt tara hawnhekk. Minti s-satiħu ħalib? Tana ġabunna French dal-ħodu, ta' jiġi kull jum bil-merħla tiegħu dur il-raħal. Aw, ferra dik. Buongiorno. Le, memx għalfejn, ma hawnhekk m'għandniex formalitajiet żejda.
Disciplina u ordni iva, ma formalitajiet żejda le. Ħlif id-daq tal-qampina meta jkun hemm bżonn. Jekk jiena nkun hawnhekk ikolli bżonn xi ħaġa u inti tkun band oħra u jiena nkun fil-kabra tas-sodda pereżempju, indoqlok il-qampina biex insejjaħlek biha. Dak kollox. Hekk jogħġbok. Artur. Ferra. Dak il-ħalib hawnhekk u t-sokkor. Grazzi, Susanna. Mama, ejja ħdejja! Mama, ejja ħdejja! X'tixtieq l-aktar, Artur? Għajt li x'tixtieq l-aktar. Wara kollox, għajt li l-ek innifsek x'tixtieq. ħaġa waħda nixtieq, bl-irħis bloli. U x'inhu l-prezz? Il-kuntentizza. Anke jekk nixtriha. Bħad-dinja magħluqa tagħna mela. Jekk id-dinja magħluqa tagħna jikuntenta dak li rrid. Alla volja ma nistax inħossha minn hawn. Imma dik li rrid. Qiegħed tifbek sew jien. Qed tifhimni sew, Dun Grejbel. Inti taf meta jiena u Sużanna tlewmna bl-ikraħ u spiċċajna nfridna l-dejjem, kienet għajritni. Qalt li taf minni omma. Bżiet tgħid li inti taf jew ma tafx. Weġġaħni lili. Imma jien kont inni weġġaħħa. Nasal biex nemmen li kont nagħmel hekk biex ngħidli li nnifsi biex naħfrilha u fl-istess ħin hi taħfer lili. Weġġajta u weġġatni. Ġejna ndaqs. Kelli bżonn nħossa dik xi ħaġa. Dak li rid ngħid. Għalhekk ma nħoss li jiena tellif. Le, m'intix tellif, Arturu. San jieħu billi nkompli nżommi bes. Qed inħoss li qed naħli żmien li għandu qudiemi f'idejja. Għaliex għandi nibqa' nistaqsi fuq il-verità meta kull marrit, kull ma tinfittex hija l-kuntentizza. Sewa qiegħed tgħid il-verità u l-kuntentizza. Imma flimkien. Imma mbagħad li ma hija l-aqwa. Nammetti li jien m'għandix żmien x'naħli. U anqas sentimenti x'nitlef. Il-kuntentizza. Li moddi għadda. Issa li ġej nixuq jkun aħjar. Ħlejt ħafna żmien. Il-ġejni tiegħi beda meta ntqajt l-ewwel darba ma' Sużanna waqt il-kolazzjon. Biżbuħija tagħha naturali u sempliċi. Irnexxiela iġġelni nara li ma bdejtx ngħix tassew. Minkejja kelli dak kollu li kelli ma kelli xejn Dun Grejbel. Dik it-telfa tiegħi. Qiegħed nara li għadek tħobba, Arturu. Iva għadni nħobba. U f'dan iż-żmien ta' firda realizzajt li kont inħobba aktar mill kont naħseb. Inħobba. Imma fija kelli ċertu gburija li ma ħallitniex nammetti miegħi nnifsi. Missa għadda żmien u sirt naf li l-nifsi iżjed. Ikolli ngħid li din hija l-akbar ferħa li jiena fraħt kemm li ġejt lura. U inti tidher ukoll ferħa. Mela għalfejn naħlu dak li fadalajt u dak li għadu tajjeb fil-ħajja tagħna. Int żgur li Sużanna taċċetta? Inti x'taħseb? Omma taċċetta żgur. M'għandix dubju u anke Sużanna taċċetta. Missier it-tifel. Missier it-tifel x'jgħid. Nixtieq li jkolli l-kelma tiegħek ta' din Dun Grejbel. Minn dak li qalt li Katarina jidher li anki Stefnu fehma s-sitwazzjoni. Nixtieq li kikun ismaħħa minn fommu stess. Kif? Niltaqa' miegħu. Niffaċċjah wiċċ imbuċċ. Iva ma kif? Ħalli fidi. Għandi mezz kif. Ħaġa tal-aħħar Dun Grejbel. Is-Sinjura qatt ma qaltlek min hi il-vera ommi. Jekk ma nisbaljax din l-istorja magħluqa.
Kollu sew. Fimtek. Xkont nagħmel mingħajrek jien? Għandhom raġun in-nies tar-raħal ħassuh in-nuqqas tiegħek meta tliet. Kont qed li żiemel qallu biex dik il-lejla jorqdu kmieni u biex filgħodu jbakkru jmorru. Fejn marru xwejja ħużdi minn Nanna? Marru barra il-bot mir-raħal. U żiemel qallu, issa ja sidi nurik id-dinja u tara kemm kbira d-dinja. Kemm kbira d-dinja Nanna? U ħafna u differenti mir-raħal u fija ħafna nies. Mbagħad wara l dan mhux iż-żmien hemmhekk, reġgħu ġew lura lejn ir-raħal. Kif sabuha triq lura? Sabuha wistin. U ma ġabu lil ħadd magħhom? Lil ħadd ruħi. U t-tnejn għaddew minn qalb ħafna modijiet u ħafna siġar kbar. Bosta drabi waqfu biex jistrieħu u darba minnhom waqfu biex jgħidu kelma bejnietom. Sama fl-aħħar waslu fejn kellhom imorru. Raqat ma' il-bambin miegħek ibni u jħallmek ħolm sabiħ. Għara kem għazen tajdu. Jenna għajdilkom li merġawx morru fil-mdien. Ma kulħadd kelma waħda fuq fomu, ir-raħal kollu. Mux xinu ma jgħidu n-nistarraħal jgħod imma xem jinħema minn taħt. Jaqaw, tab xaħġa ġan, Peppa tiegħi ma ħaġli xejn. Piet, forsi Peppa tiegħek ma semax dak li sema ġanni, sawa qed ngħid jew. Sawa gar. X'qiegħed jinħema ġan? Intom stennew u taraw. Iż-żmien tina parir. Iż-żmien kollox. Imma kif titkellem ġan? Għandek ħabta tqabbad kursi dan il-kulħadd. Għalaħħak għandek, għalaħħa! X'naqla? Għajdilna x'qed jinħema ġan. Kollok segreti ġan int, ma nafx kif sir dan l-aħħar, ma kontx hekk int. Qatt ma kont hekk. Vera ġiel? Jiġifieri mhux veru li Susanna se terġa' tingħaqad ma' dak il-sinjur tar-raħal ieħor? Għal żewġa tajtux veru. Mhux hu żewġa, mhux miegħu ingħaqdet fis-sagrament ta' żwieġ. Kemm intom moħħkom żgħir. Iżgħar minn tal-ċieċen. Kemm għad irridu naraw. X'naraw ġan? Tom stennew u taraw. Batest, għamel li btit imbit ieħor. Għax dalili jekk jagħmel li. Isma' Piet, indollu seġġu xi ħaġa lilek. Din il-ħerqa kollha biex issir taf. Ara, ejja nitkellmu fuq it-teatrin. Sa nagħmlu. Għax tajt kemm imlejtilhom rashom it-tnejn li huma li xjuħ. U t-tnejn li huma jinsabu ħerqanin biex jarawni fuq il-palk. Palk ieħor jonqosna. Maħniex fuq palk jew. Int ma titlax fuq il-palk ġanni. Il-park se jkun dan il-ħanut. Meta taraw mimli saruħommu bin-nies, jgħidu li r-rex ta' bdiet. Ma nistax ngħid li se jispiċċa buċċil ġid. Għax xi ħadd sajbati. Saħħa għalikom irġiel. Ma ta' xim. Għara sewwa twessa li ma tafux hekk taf. Xi ħaġa qed tinħema. U qiegħed jaħmiha Ġanni. Ġanni? Iż-żmien jagħtina parir. Intu kol taf xi ħaġa Patist. Jilla naf. U lanqas irid inkun naf. Biss. Oqgħodu fuq il-kelma tiegħi. Li nisba issa? Intom femtu xi ħaġa. Tar minn dak tat-torri ta' Babel qed inħawdu
Dik li semmidhom Grejbel hemm. Piet, Peppa tiegħek tista' tgħidilna x'inhu għaddej. Qasir ħana sal-id-dar li ma nsaqsijiex. Anke jekk ma tafx ikolla tgħidli. Ngħidin jekk ma tafx, kif tista' tgħidlek? Xatt? Taf kemm jien kontenta li ninsabu tlieta li aħna flimkien. Jien, int u t-tifel. U hemm xi ħaġa ġo fija li tgħidli li missieri minn fejn qiegħed ukoll għandu sem fil-kuntentizza tagħna. Forsi issa m'għadux daqshekk kiebes. Forsi issa ċeda u m'għadux daqshekk kontra tiegħi. Xi ħadd darba kien qalli li n-nies fil-ġenna jibdlu femthom. Nispera li għall-aħjar, binti. Fil-ġenna mhux bil-forsa l-aħjar. Missierek baqa missierek, binti. Baqa jħobbok għax inti bintu. Naf. Danili li smajtu. Kienu ħobbni bil-mod kif jafu. Jibes, imqit, u ma jitxaqlaq b'xejn. Konti xurtjata inti, binti. Fajtek kien hemm fanal illi xeħed fuqek daw l-qawwi u dawwallek il-mixja tiegħek. U inti ma ntlifx ma triq. Naf, ma. U għalhekk ninsab kontenta. Għada rridek turri l-wistin dak kollu li ħalla missieri wara mewtu. Iva, binti, naħseb li issa wasal il-waqt. Imma mhux għada, issa stess. Ejja ħanurik. Ma nafx minn fejn se naqbad nibda bil-niftax. Daqshekk diffiċli. Għax se jkolli nerġa' niftakar kollox. Dak kollu li ma nistax ninsa. Il-mewt ta' missierek, dak kollu li ġbarna u għexna flimkien. Żmien. Imma mhux sewwa ta' noqgħod insawidlek qalbek. Ma jimpurtax ma. L-importanti il-passat ma jsawidlekx qalbek. Jiena għadt li mhux sewwa noqogħdu niftakru fil-passat u noqogħdu nibku iżjed. Xi bluwa. Bluwa għalfejn. U jekk mhix bluwa, ixewqa sabiħa imma bela. Qed tara binti, kemm sirt naf nirraġuna aħjar jiena. Qatt mu tard wisq ma. Imma jmissni bdejt ftit aktar kmieni wkoll. Ma tadirniex binti. Kienu jgħidulna li l-mara imara biss u xejn iżjed. Mara tista' tkampa mingħajr tħażżis u numri. Il-komplikazzjonijiet kienu jgħidulna mhix tajba l-mara. Nadrek ma, u mhux biss nadrek, imma ninsab impressjonata bil-mod kif qed titkellem u taħsibha wkoll. Kompli sejra hekk ma. Isni xi waħda ġdida x'kull waħda, isni xi mara oħra minn mindu. Alla jaħfirlu, ma rrid ngħid xejn. Isni rabbejt xi barġwina ħżar, mhux ta' ikla taf, u jiena fejn qatt rajt ikla f'omri. Fil-pittura, fis-saqaf tal-Knisja hemm ajkla. Anzi tnejn waħda fuq kull naħa, pareġġ. Ajkla waħda ma jkollix ma' min titkellem u lanqas ma' min tiġġieled. Mela inti fil-Knisja toqgħod ħares lejn is-saqaf. Jiena dritt inħares meta nkun fil-Knisja. Għalhekk ma rajtx li til-bnedmin ma. Imma tnejn hemm. Issa jiena di tal-ajkla minn fejn ġibta. Ara sewwa kienu jgħidu ta' illi żaqta mara ħobża tesaħħa u kelma ma tesaħħix. Jew kellha isma' di Sużanna. Kienu jgħidulna illi 7 nisa f'sinsiju miġnun jgħaddihom waħd isbaħ mill-oħra. U daw fejn smajthom ma. Mhux minn għandhom miżgur, imma smajthom binti ta' smajthom kemm il-darba. F'din id-dar stess u bkejthom f'qalbi. Laqas inti stess ma kont induna. Ma kontx inkun irrid ngħidlek biex ma nsawidlekx qalbek. Ġieli kont inħares lejk meta inti kont tkun qed tagħmel xi ħaġa. U kont ngħid bejni u bejn ruħi. Kieku Sużanna tkun taf kemm qed niġma' ġo fija. Imma llum nirraġuna mod ieħor, illum ngħid li meta għamilt hekk għamilt sewwa. U jien tafx nisma'hom jgħidu ma li mara sabiħa tikber kemm tikber dejjem tajba tieqa. Toġbok ma. U taf minni din mara sabiħa ma. Int ma. Jien sabiħa binti. Konċi darba. Imma ma konċ ħinja. Hemm issa ma tnix taf. Issa donni qiegħda niskopri lena bis-saħħa tiegħek binti. U ta' missierek ukoll Alla jaħfirlu. Issa li kien u li għadda. Mama, ejja ħdejja! Ħalli kollox ma, ikxax il-niftuhom darb'oħra, imxi. Ferrana Patist.
Patist, ma raqat jew. Ferranna bel oħra. Għax kont qed naħseb dak li qal Ġanni qabel telaq. X'qal? Qal il-palk se jkun dan il-ħanut. X'irid jgħidli għali? Biex qed jaħseb li uħor ukoll, inta tikal Ġanni daqskemm jgħid affarijiet Ġanni. Ikolli ngħid li sewwa qal. Dan il-ħanut teatru żgħir li fih inħadmu ħafna drammi żgħar. Li la taf kif se jibdew u lanqas kif jispiċċaw. Kulħadd jirrakkonta minn dak li jiftakar. Bira mieq imħaffer fil-blad li l-ilma qatt ma jinħela, kulħadd titella l-ilma minnu u qatt ma jispiċċa. Mhux dejjem ikun ilma ħelu, imma is-satal qatt ma jitla vojt. Mela mhux fattar sarjaj, għax vojta kienet u vojta għada. Iskot kwiet karm, ħalleħ ħajkompli. Min jaf kemm rakkonti għaddew minn dan il-ħanut. Dak hu sabiħ, imma dak hu li kraħ ukoll hekk il-ħajja fejn hemm l-inbejt. Hemm il-verità. Hawn ħaferranna bel oħra Patist. U hemm il-fantasija wkoll. Id-dinja tidher ċatta u ma tiċċaqlaqx fil-waqt li qed tiċċaqlaq. Ejla hekk da żmien kollu u kellu jkun dun grejbel biex indunajna. U xorta waħda bħalli kieku laqas irridu nemnu. Imma il-ħajja hekk l-affarijiet mhux kif jidhru. Għandek tajt bis-saħħa Don Grejbel qed irħossuna ġejna sirna tfal. Jaf xi jgħidu Grejbel. Għad niftakar kull kelma qalilna. Hawn, f'dan l-istess post. Fomri żgur li qatt ma milt mistoqsijiet daqs kemm għamilt ta' kienar. U jien qatt m'għandu ngħid kemm kien hemm mistoqsijiet li qatt ma kelli abtit nistaqsihom. U kieku ma waqqaftkom xiena, kontu tibqgħu għaddejjin u tistorduh. Stħajjiltkom meta kont għadni żgħir madwar dju l-ommi. Hekk kont nagħmel, kont insaqsija fuq kull ħaġa li nara. U hi miskina kienet tipprova tweġibni u tara x'ħadd ivvintali u stejjer u tajt u tajt u tajt u jiena għal kull tweġiba kont nerġa' nsaqsija żewġ mistoqsijiet oħra. Kont nippretendi li la darba kienet ommi kellha tkun taf kollox. Alla jaħfrilha miskina. Hekk kont nistaqsija kif għamilna aħna lil Dun Grejbel u jekk mhux sejjer żball waħda mill-mistoqsijiet kienet jekk it-tfal jiġux bil-vapuri. U hi miskina kienet tagħtini tweġiba mimlija fantasija. Għalejna l-vapuri dejjem kienu l-bot, għoljin, gbar. U tqalu misterjużi. U jien nistaġeb kif dak il-pis kollu jżomm fuċ il-baħar. Imma meta titfa' biċċa ġabla tibqa' nieżla dritt fil-qiegħ. Żmien tfuliti kien żmien il-mistoqsijiet li nsejnieh. Imma minn tfaċċa Dun Grejbel, erġajna ħassejna l-ħtieġa li nsaqsu mill-ġdid. Kien għalinna li bissibu jaġeġi jaw iżurna posta. U kif webbinna biex nagħmlu reċta flimkien? X'qal li konna se nsemmuha? Patist tajt int. Anke l-kbar jiġu bil-vapuri. U baqa' ma ġiex law? Le. Ġi, għaw ma dik għalli ġi għidda xej għadna mawad. Mħawwat ingħid, mela ma tiftakrux bħali intom kif niżilhom żewġ tazzi wara ruxin il-bejt, Patist. Għamlilna bint oħra. Ara, Susanna, hawnhekk għandek ir-rajb bil-ħaruf fidejh. Għandek ix-xabbatur, hawnhekk hawn il-baqra, il-ħmara, l-bambin fil-maxtura, l-Madonna, San Giuseppe. Kollox hawn missierek kien joxa jarmaħ il-presepju. Għana slet maġi ma. Da bid-deb, bl-inċens u bil-mirra. Ara ma tkissirx wieħed minnhom binti. Ara l-irġiel kollha bis-sidrija, bit-terħa, bil-beritta. Dawna kienu laxqa ta' missierek. Kien jagħmilhom huwa nnifsu. Kien imur iġib it-tafal minn iħissis. U mbagħad meta kien ilestihom u jinxfu kien jisbuħhom huwa wkoll. Qatt ma naf li ħalli nimmisshom il-pasturi lili. U lanqas li ma kien iħalli, ma kienx iħallini nħares lehom darbtejn. Kont inħares lehom jien, imma mill-bot ħafna għax kien jibżel inkissirlu xi wieħed minnhom. Kienu għal-qalbu wisq binti. Mbagħad kien hemm pastur minnhom, kien wisq għal-qalbu iktar mill-oħrajn. Tiftakar li ma kien? Ix-xabbatur. Le ma kienx ix-xabbatur. Mela wieħed mill-islaten maġi. Lanqas, laġġibi kien. Dan il-pastur kien għal-qalbu wisq il-missierek.
Kien raġel bideħ miftuħ imberraħ, għajnejh ċassi ħarsu l-fuq u ħalqu miftuħ berraħ. Għawara, ħdanu, daqqa jpoġġiħnaħa u daqqa jpoġġiħnaħa oħra. U bekk li msejkena ġibi kien jispiċċa jistaġeb kollox. U ġili anki jagħmlu jħares liħ stess. Lejn wiċ missieri? Missieri kien parti mill-presepju? It-tnejn jistaġbu b'xulxin. Jiena ma kontx nindaħallu għalija seta' jistaġeb kemm irid. Wara kollox pastur kien, imma l-missierek dak il-pastur kien speċjali. Missierek jistaġeb bil-pastur u jiena nistaġeb bih. Għaliex ma? Tistaqsi lili għaliex binti? Nifmek ma. Missieri baqa jistaġeb sal-aħħar. Kull ħaġa differenti għalih kienet bħal sorpriża. Laqas in-nifs tiegħu stess, qatt ma seta' jidraħ. Niċken ħaġa li kienet tinbidel matul il-ġurnata għalih kienet bħal sajjetta fil-bnazzi. Għalih il-ħajja kienet dejjem l-istess. Ħaġa wara l-oħra. Għalhekk kien jolli leħnu għal kull ħaġa ta' xejn. Dan il-pastur ħan irfgħu għalih waħdu. Mbagħad meta ma baqax jistaġeb, indunajt li kien wasal fl-aħħar. Imma l-fejn tkompli ma. Hu kien tilef kull ħeġġa, mhux biex iċedi, imma biex iserraħ rasu, illi xoqlu kien lest. Meta kien wasal biex imut kien qalli biex dawn il-pasturi nagħtihom il-libnek. Meta jasal il-waqt, għatihomlu. Don il-missieri bejt nifhmu xi ftit aħjar issa. Kien qalli biex dawk il-pasturi nagħtihom il-libnek. Għallu biex jieħu ħsiebhom. Tat-tafal huma. Jinkisru mix-xejn. Tassew ma. Tassew binti. U minn dan kollu għatmet li xejn. Kien għadu mhux il-waqt. Ma kontx naf meta għandi nitkellem u meta għandi niskut. U llum tkellimt ma. Illum jew għada rrid nurik li missierek baqa' jħobbok sal-aħħar binti. Baqa' jħobbok kif jafu. Kulħadd iħobb kif jaf. Ara kemm se jifraħ da fil-ħodu, x'inhi qum wistinu jara daw il-pasturi qudiemu. Ara kemm se jitaġġeb binti. Mela bħalla ġibi ma. Sużanna ma tistax tkun wisq ħabiba tiegħek. Fuq kollox, m'għandekx tinsa id-distanza u d-differenza, fimt? Le, ma fimtekx. Ma nafx xi trid tgħid biha dan id-diskors. Qatt ma kellimtni hekk, mama. Qed inkellmek illum ċar kemm jista' jkun. Attent, tħalli ebda rabta tidħol bejnek u bejna. Lanqas liċken sentiment. L-ebda ġibda ġkejkna kemm tkun ġkejkna li malajr tista' tikber u ssir ħaġa oħra. Xuħut minnu, ħafna aktar. Sużanna! Arturo! Tħallix tarak bil-ktib fidek. Ma taħux gost tara xi ħadd imissi l-kodba tal-papa. Ma lilek iva. Lili Iva. Ħlif dak il-ktieb li żomm ħdejn rasa fuq il-komodina fejn hemm il-kurċifiss. Brava. Għaj tiftakarux. Dak kien l-aħħar ktieb li kien qed jaqra l-papa qabel ma mietux veru. X'intom tagħmlu hawn? Qed tfittxu xi ktieb? Mama li Sużanna jien daħħaltaw ġew. Il-kodba kellhom bżonn tfarfira. U dan ix-xogħol taf tagħmlu Sużanna u tagħmlu bil-galbu. Dejjem jekk mhux diffikultà għalik.
Mama, din il-kamra tal-papa u jeħtieġ li tinżamm bħal mama l-oħra. Mhux hekk dejjem kienet ix-xewqa tiegħek? Stenna, Susanna. Kollu sew. Susanna tista' tibda tieħu ħsieb din il-kamra wkoll millum il-qudiem. Iżda ħares lejja Susanna. Isli ebda ktieb ma jiċċaqlaq minn postu għall-ebda raġuni. Din il-kamra tibqa' dejjem kif ħalliha żewġi. Arturo jista' jgħidlek. Mama, Susanna taf. Spigajtila kollox fuq il-kamra. Qed tifhimni sewwa x'għadlek, Susanna. Iva, Sinjura. Jien naħti li qedawn. Jien daħħalta. Dan il-klim diġà għattuli. Issa jef kamarti, ħalli nkellmek ftit. Tuqax tikkonfondi taf. Ħalli mmur ħalli ma ħallix tistenna. Oqgħod stennini hawn. Uħallik mill-li tagħmel kollox waħdek, mill inti tiflaħ għal dan it-taħbit. Ara, isma' minni, sib il-xi ħadd biex jgħinek. Għal din l-okkażjoni rrid li l-Knisja tkun nadifa sew. Jien nirranġa kollox waħdi taf. Iva bil-mod imma kollox nirranġa. Isma' milli qiegħed ngħidlek jien, sib żewġ irġiel ħalli jgħinuk. Isa waslet il-festa tal-padrun, dun grejbel. Forsi aktar mill-festa tal-Patrun. Din sa tkun okkażjoni li tagħlaq l-episodju ta' 2 min-nies. Anzi, ta' 3 min-nies. Mela okkażjoni ta' ferħa tkun. Mhux għal Susanna, għal Bina u għall Arturu biss, imma għar-raħlin kollha. Din storja li ġrat tassew fir-raħal tagħna u ġiet imsawra mir-raħlin kollha. Kulħadd għamel il-parti tiegħu. Min b'mod u min bieħor. Min għat-tajjeb u min għal-ħażin. Il-ħażin insew. Inħarsu il-qoddim u nħarsu lejn it-tajjeb. Issa, għamel li għatlek. Sewa jgħidu n-nista raħal li dan għaddis. Qatt ħabbejtu? Qatt ħabbejtu. Il-qamina tal-bejt. U għalfejn tifixem. Dak xi wieħed mit-tallaba żgur. Issa mmur nibtik xi ħaġa jien. Steve nista' ħarbatlek kollox. Wara kollox, mibnu fin-nofs u ġvera. Allura? Ma tarax li huwa dmir tiegħek li tkellmu l dan Stefnu. Susanna għadha martek. Tista' tidħol il-mama għamilna rrieda. Dispjaċik. Libisni. Susanna, dilla mill-lobsa tiegħi. Qatt ma bistilħat.
Kull ma għaw, kollox għalik binti. Mawx tesori naf, imma ġew għaw qalbina. U inti ma nqasx li titfallhom il-boċċa tal-kamla wkoll ma. U biċċi tas sapun ukoll binti. Għarem ġew hemm il-qliet, omos tat-tajjar, imma ara nis-sidrija. Qed tara binti, is-sidrija tal-buttuni tal-fidda konna nsejħula. Missierek dik kien jilbisha fil-festa biss. Ma kellix qalb nitfnu bih. Nanna qiegħda tikbi? Le, Wistin ħajni, in-nanna mhix qiegħda tikbi. Iva tikbi qiegħda. U skont qiegħda tikbi nanna? Le, Wistin qalbi ma kontx qed nibki, tinkwetax. Mur kompli jilek tibżax bil-pasturi. U qgħod attenta ma tmux tkisser xi wieħed minnhom. Dawk il-pasturi kienu tan-nannux. Dak li hemm taħt il-ġebla hux. Iva, Wistin, dawk in-nannu rrid tihom lilek. Għax tgħidx kemm kien iħobbok in-nannu lilek, issa mur komplila bisa. Kemm kien iħobbni n-nannu? Iva, Wistin, minn dejjem kien iħobbok in-nannu. Issa xi mument toqgħod tiftaħ il-kxaxin kollha bil-kwit u wara x'hemm sewwa. Għandek issib terħa, il-ħorġa ta' missierek, omos bil-buttuni forma tal-anġasa għax hekk konna nsejħulu. Ara il-pipa ta' missierek, il-pipa tal-qasba. Taf kemm kien iħobba missierek. Kellu oħra pipa bħal tal-Baħrin, tal-ġibs abjad. Taf kemm kelli naħsila sewwa din biex marritilha r-rieħa. X'in taħseb Sużanna? X'in naħseb ma? Għala għajnek, Sużanna. Għalfejn? Inti għala għajnek. Għalaqtom. Iftaħom issa. X'ġmil ta' mrewħa ma? Din għalik binti. Kienet biċċa mid-dota li tatni ommi. Kważi qatt ma rewwaħt biha. Qatt ma niftakar li rajtek trewwaħ biha. Rid nibżalija binti. U di l-onnella tiegħi wkoll. Qed tara binti. Kont nuża biss għall-festa. Onnella tal-ħarir. Grazzi ma. Mhux dan biss. Grazzi ta' kollox. Grazzi nanna u l-nannu wkoll. Dak kollox binti. Kull ma ġej għandi issa jienet naddih lilek u lil-Wistin. Dak kollox ma. Daqshekk binti. Aktar minn hekk mhux tiegħi. Jekk hemm xi ħaġa oħra, jew ħlowt biha, jew kellha nkun sraqta. Issa jiena dmiru wettaqtu sal-aħħar. Ma tajt fejn qiegħda? X'ġurnata b'nazzi ħarġet illum Alla jbierek. Il-bnazzi mhux ta' min jorbot fuq. Il-maltempora l-bnazzi jiġi. U għal bnazzi ma jerġax ixir mal-temġan, ha? U l-bnazzi ma jgawdix minnu kulħadd. U iva. Offa tiegħla oħra nieżla. Hekk nara l-ħajja tagħna bdejja wajn. Meta se tiddeċidi li titlaq wens. U jenna fejli ngħid kieku ma donnu ma jrid jasal qadda iż-żmien. U tisma minnu wens għallik mill-li titlaq mir-raħal, beċċa ħaws mux dejjem kinnija, għanajlek, moħna ma tantx ħaddimnek bosta mux hekk, u kull meta tfajna rasna fuq l-imħadda, dejjem irqadna wens. L-aktar wara xi xarban bejt, xi tajt bit. L-imbejt huwa parti kbira fil-ħajja tagħna r-raħlin. Meta jibda jdur ġur ras, nessi batijiet li batejt matul il-ġurnata kollha. Imbagħad lada fil-ħodu terġa' tqum jum taħid moħħra jibsa xi tgħid biet. Ekku. Etlu ħbieb, poġġu. Għamel jixrab il-kulħadd Batist. Illum sakemm tiġi biex tara, kull ma sieħdu dawn l-irġiel kollox għalina. Inta hawn ukoll ġan. Il-primatur jonqos, ħadd mu kapaċi jagħmel l-parti tal-primatur. Konna nistennew. Mela nistennew u naraw. Ferra l-kulħadd Batist. Lejli le, għajalli.
Imma mhux illum Piet. Illum trid tixrob miegħi kif se jagħmlu dawn l-irġiel kollha. Ġanni li ħafna jgħid li tixtiequ tagħmlu reġta. Imma dejjem tajtu qalbkom għax ma kontux tafu kif se tispiċċawha. Illum se tkunu tafu. Evviva ħbib! Dil-qalb li tek dejjem matul in-nar u l-lejl tixenna u titniet tixtieq u trid għal xejn fejn inti jibni li ħlomt fli sbieħ dan l-univers imżewwa mingħajrek xejn ma fih fittixtek kull filgħodu ma dala minnu fih fittixtek fil-għaxija ma lejl difinni fih għal xejn kull jum jittawwad il-qamar tul il-lejl jekk iġġerejt u għadni li ġejja ma nafx fejn dil-kelma li tinstema u jien ma nara fix id-dam ġew id-nejja u jien ma nifinix ma ġeddidnix rebbija fis-sajf ma nafx nistrieħ m'hemmx tama fil-ħarifa fix-xitwa ġorni rriħ ix-xemx tal-għodwa tiegħi il-kura tad-dejl il-qama tal-lejl tiegħi u n-nar taħbu bajnejk il-wajda tal-ġnien tiegħi u dak il-wied sabiħ il-kliem magħluq ġo f'omma kull kliem li kanta rriħ sejjaħtlek biex tweġibni kull isem li nafih ħajjat sakemm smajt leħni Ara għandekx bizzejiet. Illum inħallas lek jien. Ħalli dawk il-flus fostom. Forsi tiġi bżonnhom darb'oħra. Sur Artur. Nixrob Sur Artur. U nixrob miegħek jien. Ja xewka tal-ġil u l-ħadma Il-qalb ta' missieri dejjem qalb ta' missier binti. Ma tibsax, illum kollox sa tieħu. Għal-inqas ikollok biex tibda. Mbagħad meta wara jkollok bżonn xi affarijiet oħra nġibhomlok jien tinkwetax. U wara tista' tieħu kollox. Meta żmien imbagħad jieħu lili, kull ma jkun fadal kollox għalik. Riħ wieħed u jġor kollox binti. Naqra sirt nemmen ma miskin Don Grejbel. Kienet flu jibati minħabba Illum jiena u int li għandna ngħiduh, ngħiduh. U llum tkun l-aħħar darba. Isni li għaddew ma nissewniex. Anzi, għalmuni ħafna. Għalmuni fuq kollox li dak li għandi llum kelli naħdem għalih jien. Ħadd ma tajjuli. Ħadd ma ħallihuli fil-wirt. Naħseb li tifhimni Sur Artur. Inti sirtom u jiena sirt nanna. Il-wid biss baqa l-istess. Biex imorru noqtu binti. Il-lejli tajjebma. Ħal-munati titwila li t-tifel. fittixtek fil-bliet kollha